wara il-vot ta' fiduċja fil-kandidat jew l-uniku kandidat għal-kap tal-Partit Nazzjonalista, it-tiġidej biex nistieden il-Paolo Borsellino, segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Għamilna intervista f'żewġ partijiet, il-lum u għada. Ma' Paolo Borsellino fl-ewwel intervista nista' qasih jekk iħoss li l-Partit Nazzjonalista issaħħaħ bir-rebħa semmejt ta' Lorenz Gonzi fil-Kunsill Ġenerali. Fittex fejn tipparkja biex tagħmel qadi tiegħek ġewwa l-belt? Is-soluzzjoni hija MCP Car Park ta' Floriana, fejn qed joffri rati vantaġġużi dawk ta' 0 euro u 50 ċentesmu għal satejn u 3 euro għal 3 sigħat. Mela pparkja l-karozza tiegħek ġewwa l-aħjar parkeġġ viċin il-belt. MCP Car Park. Studio 7 presents. To emotionally engage your audience. We have the mindset to understand you. We have the enthusiasm to perform. Our work is all about passion, results, and success. Stress-free event organization, customized sales and installations, cutting-edge production services. Challenges are creative communication solutions. We work hard and efficiently. We are trained and exposed to the latest technology. Your achievement is our mission. We are passionate about you as you will be about us. Our synergy will energize, engage, and ultimately captivate your audience. Open your door to success. L-avukat Paolo Borsellino, ngħażek tal-ġejt reporter, ovvjament il-mistoqsija hija wara dak li ġara fil-weekend, l-indirizzu ukoll kif ukoll tal-Prim Ministru fil-laqgħa tstejt straordinarja. Wara li l-maġġoranza kważi assoluta tal-kunsilliera votaw taw il-fiduċja Florence Gonzi bħala kap tal-Partit Nazzjonista. X'inhu xilkom tamlu f'dal-weekend? X'inhu xilkom tamlu? Qabel ma nipprova npoġġi klim f'ħalqek, x'inhu xilkom tamlu bħala Partit Nazzjonista fil-weekend li għadda? Naħseb illi dak illi għamel il-Partit Nazzjonista huwa illi għadda messaġġ b'saħħtu lill-poplu Malti illi l-Partit Nazzjonista għadu u jibqa' partit relevanti għaż-żminijiet tal-lum. Ovvjament, dak li għaddejna minnu internament kien ukoll proċess fejn il-Partit Nazzjonista issaħħaħ fiħdanu il għaliex il-vot illi ingħata lil kap tal-partit kien vot b'saħħtu illi ipoġġi issa lill-Partit Nazzjonista bi sfidi quddiemu anke biex ikun jista' jkompli jindirizza dak li għaddej f'pajjiżna. Ċertament l-analiżi tiegħi u din hija analiżi tiegħi biss mhux ta' ħadd ieħor hija li minkejja kollox, minkejja dak kollu li ġara, Lorenz Gonzi fil-kien innexxielu jerġa' jiġbor in-nies madwaru. Jiġifieri mill-aspett strateġiku għamel lil ħaġa. Imma jibqa' l-fatt li il-Kunsill Ġenerali, il-messaġġ tiegħu fil-Kunsill Ġenerali kien wieħed li kważi tisma' fl-aħħar ta' kull ħames snin. Ejja niltaqgħu u nisimgħu in-nies. Bħalli kieku fl-erba' snin ta' qabel ma ltqajniex biżejjed u ma smajniex in-nies biżejjed. Ma taħsibx li dil-kantalina tal-politiċi li fl-aħħar erba' snin dejjem jgħidu li għandna bżonn nisimgħu iktar, għandna bżonn ikun iktar umri. Ma taħsibx li counterproductive. Għall-Partit Nazzjonista mhijiex kantalina politika. L-ewwel nett, Lorenz Gonzi bir-riżultat illi kiseb b'saħħtu, il-riżultat b'saħħtu
illi inkiseb fil-weekend illi għadda. Wera kemm fi ħdan il-Partit Nazzjonista, Lorenz Gonzi huwa forza illi taqgħet għaliex fil-fatt il-perċentwali fil-riżultat illi huwa kiseb huwa perċentwali ogħla minn dak illi effettivament kiseb fl-2004. U allura wieħed jara kif it-mexxija ta' Lorenz Gonzi fi ħdan il-partit tul dawn it-8 snin kienet mexxija illi verament tinżel fost l-eruq tal-partit. Issa ovvjament inti bħala partit fil-gvern għandek rwol doppju. Għandek ir-rwol illi trid tamministra il-pajjiż u naħseb illi il-messaġġ illi għaddejna wkoll fil-weekend li għadda kien illi aħna ħarisna lejn dak li kien neċessarju għal-pajjiżna b'mod partikolari dik li għajdula il-makropolitics, jiġifieri biex tħares l-impjiegi biex tara illi pajjiżna ma jintlaqgħax. Imma mistoqsija tiegħi kien. U allura iva qed jagħtim wieġbek. U allura però xorta waħda rridu nibqgħu sensittivi għal-ħtiġijiet tan-nies għal-weġat tan-nies. Dina mhijiex kantalina politika imma hija missjoni politika tal-Partit Nazzjonista illi jara illi fil-politika finalment l-individwu jgħod. Il-kap tal-partit u l-Prim Ministru fid-diskors tiegħu qal illi għall-gvern l-individwu m'għandux ikun fajl. Għalina għall-partit l-istess l-individwu m'għandux ikun vot imma għandna naraw bid-dinjità tiegħu. Dik il-mara illi forsi tittara li l-prezz tal-medicina ikun iktar affordable għalija. Dik il-mar dik l-om illi tittara li l-kwalità tal-ħajja tagħha fil-lokal tagħha ikun aktar tajjeb għalija u għall-lokal. Dak kollu qed nifhmu li qed nitkellem fuq it-timing. Għalfejn kull darba li nkunu nesqin lejn l-elezzjoni, teknikament qatt fadal għall-elezzjoni sakemm ma jkunx hemm xi żvolta fil Parlament. Dejjem ngħidu li hemm bżonn nisimgħu iktar, hemm bżonn li nkunu iktar viċin in-nies. Jagħti kważi l-impressjoni ma konniex viċin in-nies. Ja, tista' tieħu dik l-impressjoni, però dak li kien qed jgħid. Kontu viċin in-nies f'dawn l-erba' snin. Aħna konna qegħdin viċin in-nies fis-sens illi qegħdin inħarsu lejn dak li huwa neċessarju għall-pajjiżna biex jitħarsu l-impjiegi, biex titħares l-edukazzjoni għandna rata ta' tkomplija fl-istudji li qiegħda tikber. Ma dan kollu rridu nkomplu narfu. Anke b'sens kbir tomilta, naħseb illi fid-diskors illi kellu l-Prim Ministru kellu sens qawwi ta' responsabilità ma fl-istess ħin ta' omilta illi qed ngħaddu messaġġ b'saħħtu fejn qegħdin ngħidu rridu nagħtu aktar każ u nkunu aktar sensittivi għal ħtiġijiet ta' kulħadd tal-individwu. Ma taqbilx jekk hekk qed tiġi sena qabel l-elezzjoni erba' snin wara l-elezzjoni, dan huwa d-dover tagħna bħala partit u ma nistgħux nabdikaw minn dan id-dover. U dak il-messaġġ li kien qed jgħaddi l-Prim Ministru l-ħadd li għadda kien qiegħed jaċċenna fuq din ir-responsabilità kbira li għandna bħala partit, mhux biss bħala partit fil-gvern, imma bħala partit li nibqgħu nindirizzaw il-ħtiġijiet tan-nies. U għalhekk firex numru ta' inizjattivi biex din il-ħidma tkun aktar effettiva. Ħankun iqsar fil-mistoqsijiet tiegħi u kun iqsar fil-risposti għax dan huwa programm qasir immens. Imma jibqa' il-fatt li minkejja kollox, mhux in nerġa' nirritorna għall-mistoqsija. Rispondejta, sodisfaċenti jew dik ħaġa nħallu għas-semmija, imma jibqa' l-fatt li l-kawża ta' dik kollha kienu l-lajtiet jew tista' tgħid l-akkużi ta' Franco De Bono li inċidentalment sowa fil-fora laburisti, sowa fil-fora nazzjonisti da qatt ma jiġi kritikat ħlief kien hemm mumenti żgħar fil-bidunet. Franco De Bono għal ħafna affarijiet li kienu ibsin. Arroganti, klikka, oligarkija, ħafna nisa qasifmu l-oligarkija, autokratiku, ma nafx ma qalx, ġifieri kull kelma li għaw ibsa fil-konfront tal-Prim Ministru tal-Prezident uża. Imma jibqa' l-fatt li jista' jidher li qed jimmansa biddel femtu. Ma Franco De Bono, intom ċerti li da mhux se jagħmel xi waħda, hemm kollu ċari, mhux se jagħmel xi waħda fil-Parlament u bekk da kollu jispiċċa fix-xejn għax il-Parlament wara kollox jiddetermina jekk kemmx futur għall-Gvern Preżidenti. Il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista fil-weekend li għadda kien messaġġ b'saħħtu anke bħala riżultat tal-vot li kien hemm f'dak il-weekend stess illi rridu nibqgħu partit viċin in-nies. U meta aħna qegħdin ngħidu partit viċin in-nies tfisser mhux biss il-partit bħala l-istituzzjoni, bħala struttura organizzattiva, imma anke partit
bil-membri fiħdanu illi jridu ikunu aktar sensittivi u qrib in-nies. Għal dak illi inti semmej dwar Franco De Bono, Franco De Bono kien qiegħed imexxi wkoll numru ta' weġat ta' nies ta' ċertu sezzjonijiet, ta' ċertu taqsimijiet, ta' ċertu strutturi. Dak il-messaġġ il-Partit Nazzjonalista ħadu rikeb fuqu u issa rridu inwasluh aktar u nniżluh aktar viċin in-nies. U allura mhix kwistjoni, din il-kwistjoni mhix kwistjoni ta' persuna jew oħra imma ta' partit li flimkien kollettivament irridu nħarsu illi nibqgħu dak il-partit illi nafu fejn irrid nixtiequ lil dan il-pajjiż jimxi flimkien id fit mal-poplu tagħna, ma fl-istess ħin irridu nkunu ħafna iktar sensittivi għall-individwu. Sensittivi mhux biss għall-deputati, mhux sensittivi wkoll għall-deputati kollha li huma parti minn dan il-partit u li qegħdin iwasslu lill-partit ukoll il-weġġa' tan-nies tal-kostituzzjoni. Qed nifhem dak kollu, ma jiena qed nistaqsik mistoqsija sempliċi. Ġifieri Franco De Bono bażikament issa m'għadux theddida għal għal-partit u għal-gvern nazzjonalista, kif ġvidin mistoqsija li tal-kwistjoni hija kwistjoni kwistjoni li kienet diskussa fiħdan il-partit. Ovvjament, issa il-partit qatt għandu bħala partit fil-gvern il-mandat elettorali li jilleġiżla u li jmexxi l quddiem dawk il-liġijiet li huma importanti illi jersqu anka skont il-programm elettorali, il-liġijiet resqu fil-parlament għaddew. Hemm numru ta' liġijiet li qegħdin xorta waħda tkomplija għad-diskussjoni u wieħed irid jara u li jieħu. Qed vera tirrispondi li ta' avukat. Jien nirrispondik, qed nirrispondi. Qed kollu dak kollu qed mhux minnu. Ma tridx forsi tisma' dak illi qed iwieġbek. Jien li qed ngħidlek huwa illi l-aġenda parlamentari qiegħda hemmhekk. Kulħadd għandu responsabbiltà illi jara li din l-aġenda tibqa' tiġi segwita, hija responsabbiltà mhux biss tal-partit fil-gvern imma anke tal-partit fl-oppożizzjoni biex inħarsu lejn dak li huwa fl-aħjar interess ta' pajjiżna. Jiġifieri ħa nagħti eżempju. Aħna rajna l-oppożizzjoni tajjeb tajt li taqbel mal-abbozz ta' liġi dwar l-edukazzjoni, però mhix lesta tivvota dwar dan. Għaliex? Ela li xtittilab iktar il-loba politika mill-li tħares xinu l-interess ta' pajjiżna. U allura aħna l-iskop tagħna, il-missjoni politika tagħna hi illi nkomplu nresqu fil-Parlament dawk il-liġijiet li huma taħlaq l-aħjar interess għal pajjiżna fosthom anke di tal-edukazzjoni u ma noqgħodux nilagħbu din il-logħba politika li qed tipprova tilgħab anke l-oppożizzjoni. Jiena tant qed nieħu interess fil-mod kif qed tirrispondi, ma fl-istess ħin mhux qed noħroġ dak li nixtieqek tgħid. Li ħa nitlob ir-reġija li nieqfu hawn u nkomplu namlu estensjoni tal-intervista. Ħan iqfu għaw, inkomplu bit-tieni parti tal-intervista. Niqfu sekonda hawnhekk.